Il-President tal-Juventus Andrea Agnelli ġie rapportat jgħid li l-kampjonat tas Super League ma jistax isir wara li 600 ħarġu minnu. Il-klabs ta' Manchester United, Manchester City, Chelsea FC, Liverpool FC, Arsenal u Tottenham Hotspur kienu l-ewwel 600 li ħarġu minn dan il-kampjonat u issa jidher li ħarġu wkoll it-tim Spanjol ta' Atletico Madrid u l-klabb Taljan Inter. Il-pjan tas Super League ġab reazzjonijiet kbar minn bosta fosthom players, coaches u partitari tal-futbol. Dawn il-koll opponow is-Super League li kien ta' teddida għal UEFA Champions League. Is-Super League għajjem terremot sħiħ fil-futbol u espona dik deskritta bħala rejba għal flus minn sidin tal-klabs tal-futbol meqjusa kbar. Il-UEFA u l-FIFA tkellmu fuq sanzjonijiet fuq min jikkompeti fis-Super League. Intant sit il-klabb ta' Liverpool John Henry għamel apoloġija pubblika għal pjanijiet li kellu biex it-tim ta' Liverpool jidħol fis-Super League. U skuża ruħu mal-partitari u anke mal-coach Jurgen Klopp li oppona bil-qawwa l-idea ta' Super League.